fisem il-Knisja miġbura f'Għawdex nagħti merħba mill-qalb lilek Eċċellenza Monsinjur Arċisqof ta' din l-ewwel Ewkaristija li tiċċelebra mal-Presbiterju magħhudna għax aħna familja waħda f'dan il-katedral. U permezz tal-missier tagħna il-Papa Franġisku għażlek u tat mandat biex tkun nunzju apostoliku. Aktar niltaqgħu mal-kelma f'qajrejn milli mal-kelma midinbejn. Għax il-Vanġelu mhux moralista imma qawwa li teħles lil bniedem minn kull xorta ta' oppressjoni. Il-bxara tajba ta' Ġesu mhix proposta ta' xi morali ġdida. Dak li juża il-qawwa kollha tiegħu biex itaffi minn fuq l-ispallejn tal-bniedem kull tagħbija esterna u interna li qiegħda iġġalu jilaq l-art. Għalhekk sa mill-bidunet tal-missjoni tiegħu Ġesu jagħmel din l-istqarrija. L-Ispirtu tal-Mulej ikkonsagrani biex nevanġelizza lil-foqra. Fi kliem il-Papa Franġisku, nevanġelizzaw lil-foqra ifisser li aħna nkunu qrib tagħhom, li aħna bil-ferħ naqduhom u ngħinuhom jinħelsu mill-oppressjoni. U dan kollu f'isem u fl-Ispirtu ta' Kristu. Imma llum il-foqra għandhom wisa fil-komunitajiet parrokjali tagħna. Aħna lejali lejn il-Vanġelu ta' Kristu. Tassew ħassra li fi żminijietna il-foqra saru ballun fl-arena politika. Għax fil-waqt li hemm min għandu interess li isemmihom, imbagħad hemm min jipprova jaħbihom. Il-problema li l-foqra għajna jista' jkollhom rappreżentanti politiċi li jaqbżu dejjem għalihom għaliex l-elezzjonijiet jiswew ħafna flus. U il-foqra mhumiex għada li jisponsorjaw jew addirittura jixtru. Bħal Kristu, is-saċerdot il-kbir, aħna il-Presbiteri aħna msejħin nisemgħu il-karba tal-foqra. Kif ukoll bħala Knisja naqsmu dak li għandna il-fraktio panis ma' dawk li m'għandhomx. Ma nistgħux inkomplu ninjuraw din ir-rabta li hemm bejn il-liturġija u l-foqra. Għaliex kemm il-kelma tal-Alla kif ukoll it-tradizzjoni jgħidulna li hija din l-attenzjoni lejn tqassejm ekwu tal-ġejt ma' min qiegħed jgħix fil-miżerja u r-rispett lejn is-saltna tad-dritt fir-rigward ta' min hu soċjalment oppress. In-nisrani u iktar aħna il-Presbiteri ma nistgħux niċċelebraw il-liturġija u fl-istess waqt nagħlqu widnejna għall-karba tal-foqra.
il-suq l-ispirtu Kristi fuq dan iż-żejt li jint oġbok tnislu mis-siġar għas-saħħa tal-bnedmin. Xedet fuqu il-barka għad-disa tiegħek biex daw kollha li jmillilku bih ikollhom il-ħarsijiet fil-ġisem u r-ruħ u jeħilsu minn kull tbati, minn kull naqqas ta' saħħa u minn kull mart. Jitbierek minnek għalina mulej dan iż-żejt għad-dis tiegħek fisem Siedna Ġesu Kristu. Amen. Dan iż-żejt li jinteħlaq bħala sinjal ta' qawwa u saħħaħ il-katekumini li jimbilku bih għatihom l-erf u l-qawwa tiegħek biex jifhmu aħjar il-Vanġelu ta' Kristu. Qawwilhom qalbhom għat-tmelijiet tal-ħajja nisranija u għamilhom għolijiet adottivi xierqa tiegħek biex jieħdu t-twilid ġdid fil-Knisja tiegħek u jgħixu jinja fija. Bi Kristu Siedna. Amen. Jeżis nitolbu lill-Alla s-Sieda jista' kollox biex jibierek u jqaddes din il-Knisja u biex dawk li jintilqu biha minn barra iħossu l-ġid tagħha minn ġewwa u tkun tistħoqilhom il-fitwa minn għandha. Kull ġid ta' roħ fil-tiba tiegħek ilqa' ir-rat il-ħajr li bil-qima kollha l-Knisja ferħana qiegħda tagħmellek permezz tagħha. Int fil-bidu ridt li l-art tnibbet is-siġar li jagħmlu l-frott tagħhom fosthom is-siġra ta' żewġ li minnha jieħdu dan iż-żejt mill-jitjib li bih nibdew għall-Krisma imqazza. David imnebbaħ mill-ispirtu tal-profezija għaraf minn qabel il-misteri tal-grazza tiegħek u għandna illi iż-żejt jagħmel il-viċċa bini. Meta l-ilma ta' Dilluvi niżel fuq l-art u ħasel id-dinja mill-ħżunità, il-ħamiema u l-fera tas-żewġ f'Mulqar xarret l-islieb reġa' intratt lill-art u bekk int tajtna xerħ tad-don illi wara żmien bad-dinja. Imbagħad fil-midja ta' żminijiet għarrafna sewwa tifsira ta' dan ix-xerħ għax wara illi bl-ilma tal-Magħmudija nitnatfu mit-tiedna kollha dan is-żejt muqaddes li jindilek fuq ġbiedna jibla l-wiċċna idejna u f'qalbna iroddilna s-slieb. Inti ordinajt il-ħadej tiegħek Mosè biex jilħuh Aaron wara li natfu bl-ilma jidilbu wkoll b'dan iż-żejt u hekk jikkonsagrah Assis. Ġieħ ieħor u wisq akbar rejtna meta Ibni Ġesu Kristu Siedna ried li ġwanni jagħmlu fl-ilma tal-Ġordan. Għax int dak il-qim is-sema u
bat fuqu l-Ispirtu Santu f'sura ta' ħamiem u bleħen il-istama tajna xhieda tal-għax għal sibt fi bnek il-waħdija. Ekta bil-ħaqliet turi fis-sewa dak li fuqu kitħabbar il-profeta David li qal ditkem Alla tiegħek bżejt għalina aktar minn sħabek. Nitolbu għalhekk lejl biex il-barka tiegħek tqaddes dan iż-żejt ħolqien tiegħek ixħed fih il-qawwa tal-Ispirtu Santu biex seta' wkoll ta' Kristu tiegħek li għall-isem qaddies tiegħu issemmiet il-Krisma li biha oġbok tikkunsakra għalik assisir u slager, profeti u martri. Wedda nitolbu din il-Krisma biex li dawk li se jiġġeddu bil-ħasil ta' ruħhom fil-Mamudija tħejjihom tajjeb għas-sagrament tas-salvazzjoni u tal-ħajja. Għamel li wara li jibdu b'din il-Krisma li tqaddes huma jħilsu mit-taħsil tal-ewwel twelid. Isiru tempju tal-kobor tiegħek u jibdew jixertu madwarhom il-fwieħa ta' ħajja tajba li toġbok. Għatiju din id-dinka mqazza biex skont il-ħsieb moħbi tiegħek jiksbu l-ġieħ ta' stade, assissin u profeti u jxiddu fuqhom l-libsa tal-uffiċċju li qatt ma jittifes. Jalla tkun Krisma ta' salvazzjoni għal dawk li jitwiedu mill-ġdid mill-ilma u mill-Ispirtu Santu. Tagħtihom is-sem il-ħajja dejjem u jseħħibhom fil-twibet tas-sema. Bi-Kristu Sina. U kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. U xorbu minnu il-koll, għax dan huwa kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għaddejjem, id-demm li jxerreq għalikom war bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. il-ħaruf ta' Alla. Dan hu li neħi d-nubiet ta' dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Eccellenza Presidente il-Komunità Parrokjali tal-Katedrali, fl-okkażjoni ta' din l-ewwel qudiesa tiegħek hawnhekk wara l-konsagrazzjoni tiegħek episkopali biex jonoqtu l-indamet tiegħek dwar dan il-Katedrali biex ifakkri dejjem b'din id-djoċesi tagħna li inti fija nsib oralment bil-vokazzjoni tiegħek. Grazzi ħafna. Kollha tagħna, mhux il-koll għandna okkażjoni li nassistu għal ċelebrazzjonijiet li jmexxi nisqofna. U nixtieq illi tagħmlu dan il-homework, tpoġġu f'envelop ismijiet bl-indirizzi ta' persuni li tixtiequ tabbonawhom fil-ħajja hawnhekk biex il-kelma tal-isqof l-attività pastorali tad-djoċesi tasal fid-dattana ħalli nkunu komunità sħiħa dejjem iżjed. Dan hu dak li nixtieq. Tistgħu ssibu jew is-saċerdoti jew jien stess jew lil Franċisco Pio Gattat, ittu envelop xi ħaġa tal-flus tal-abbonament, ma jsirx ħafna,
Isjed kull jum l-indirizz ta' dawk li tixtiequ tagħmluha. Grazzi bil-qudiem. Fondi ġej se jgħalquni f'xi mużew. Għalli li din il-karrotta se tibqa' tifkira fil-mużej ta' hemmhekk u jiena inħossni onorat b'dan. Parroċċa tal-Marki Sakuret, l-ismijiet il-parroċċali, il-parroċċa tal-Kerċel, San Gilgor u Madonna tas-Sukkos. Il-parroċċa tal-Qalb ta' Ġesu Fontana, il-parroċċa ta' San Paolo Naufrago Luciano. Il-parroċċa ta' San Juan Battista ix-Xewkija, il-parroċċa ta' Santa Maria is-Sepuċ, il-parroċċa ta' Santa Maria della Katedrali, il-parroċċa ta' Maria Bambina ix-Xara, il-parroċċa ta' Insielem ta' Madonna ta' Loreto, il-parroċċa ta' Santa Margherita Vergine Patri Senat, il-parroċċa tal-Visitazzjoni ta' Maria Elisabetta d'Arpi, il-parroċċa ta' San Giuseppe, il San Giuseppe Padre, il-parroċċa ta' Cristo Eucaristico Salvatore Lastra, il-parroċċa ta' San Pietro u San Paolo in Nadò, il-parroċċa ta' San George Matri nel Rabat, il-Mistri tagħna fi Kristu, mal-li għal-Università ta' Sirta Apostolika Kristu ta' Għawdex, jgħaddi daw kollha hawnhekk preżenti il-barka bil-indulġenza plenarja u s-sut tingħata mill-Knisja. Bitolbu li dal-Qdissija tiegħu il-Papa Franġisku, għall-Iskof tagħna Marju, għall-Iskof Alfred u għall-Knisja Mħaġġa u biex jridejx il-tabta sħiħa magħha ħajja li toġob lil-Alla. Precibus et meritis Beate Maria, Semper Virginis Beati Michaelis Arcangeli, Beati Ioannis Baptiste, Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, et omnium Sanctorum Misereatur Vestri Omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perduca in vos ad vitam aeterna. Indulgentia, absolutione et remissione peccatorum vestrum, trigua vobis omnipotens et misericordias Dominus. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, discendat super vos, et maniat sempre. Morru fil-paċi ta' Kristu.